Niddubita kienet tħares lejha b'mod differenti kieku kienu ulieda. Lill-libni tfajtu u lill-baħar. Ministru li m'għandix empatija lejn il-persuni b'diżabilità. Kienu dawn ftit mill-kummenti ta' kundanna li bosta ħallew b'reazzjoni għal kummenti tal-Ministru tal-Inklużjoni Giulia Farrugia e kif jidher li ma għandix idea tar-realtà li qed jgħixu l-familji li għandhom tfal b'diżabilità. Fl-aħħar jiem Net News staqsa lill-Ministru responsabbli mill-inklużjoni dwar kemm huma Learning Support Educators neqsin bħalissa mill-iskejjel u kemm huma tfal li se jiġu affettwati mal-bidu tas-sena skolastika ġdida. Bil-Ministru Farrugia ma jkollix idea dwar dawn iċ-ċifri. Tantu hekk li saħansitra farfret fuq il-kollega tagħha Clifton Grima. Ministru, kemm hawn nuqqas ta' LSIs fl-iskejjel? Ħdina situazzjoni li kull sena tiġi mistoqsija, l-importanza li nkomplu ninvestu fis-settur tal-inklużjoni, taħdidiet li jkunu għaddejjin mod regolari mal-Ministru tal-Edukazzjoni biex inkomplu insaħħu dan l-investiment. Għandek numru imma ta' kemm LSIs m'hawnx available? Hija tista' mistaqsija direttament biex ikollok figura preċiża mal-Ministru inkarigat mill-LSIs. Għall-inqas taf kemm hawn tfal li qed jiġu affettwati allura? Jiena ngħidlek li l-assessjar isir kuljum u allura ifisser li l-istatistika kuljum qiegħda tkun aġġornata. Ma inti konxa li dawn ma jistgħux jidħlu f'Settembru l-iskola mingħajr LSI? Jiena konxja mill-fatt li sa dalodu stess aktar tfal qed ikunu jiġu assessjati u allura dik l-istatistika kuljum qed tkun aġġornata. Ir-risposta jew in-nuqqas ta' risposta tal-Ministru Giulia Farrugia ġibdet leha kritika qawwija minn bosta ġenituri illi batu n-nuqqas tal-LSIs fl-iskejjel ma' wliedhom illi saħansitra ikollhom jibqgħu id-dar minħabba din is-sitwazzjoni. Bosta kienu li stqarrew li huwa ta' diżappunt kbir illi l-Ministru tal-Inklużjoni li suppost għandha tant tal-qalba dawn it-tfal tidher li ma tafx kemm realtà diffiċli illi tifel jew tifla ma tmurx l-iskola għaliex ma jkunx hemm LSIs fejn saħansitra ġenitur minnhom stqarret illi l-tifel tagħha tefgħu il-baħar u li għal xejn se tkun qed tibatu l-privat għaliex sa jsib ruħu waħdu l-iskola u jitlef il-progress illi jkun għamel. Ġenituri ħor stqarret illi tiddubita jekk il-Ministru kienet tħares lejn din il-kriżi b'mod differenti li kieku kienu wulieda. B'kumment minnhom saħansitra jgħid illi Giulia Farrugia ma għandha l-ebda empatija lejn dawk li għandhom diżabilità u li minkejja li l-Ministru tal-Inklużjoni qatt ma sabet iċ-ċans sabiex tifhem id-diffikultajiet tagħhom. Fost il-kummenti kienet anke Learning Support Educators stess li esprimiet id-diżappunt tagħha dwar kif jiġu trattati dawn il-professjonisti fejn iddikjarat li jekk verament il-Gvern irid jindirizza n-nuqqas ta' LSIs u jipprovdi s-sapport meħtieġ lil dawn l-istudenti għandu l-ewwel japprezza x-xogħol tal-professjonisti u jipprovdihom b'dak kollu meħtieġ għaliex jekk ma jsirx dan ibatu l-istudenti.